Mix-xowk joħroġ il-ward. U għalkemm il-ħajja xi kultant ittik betti amor u pinta ħelu, xorta trid tibqa' pożittiv għal ġejjieni. Propju l-familja Towma li fil-ġimgħat li għaddowra tbidla drastika f'ħajjitha wara li d-dar li kellha f'ħalluqa inqerdet bin-nar, issa qed tara l-ġest nobbli mingħand tad-dilettanti tal-presepji. Joe Towma li flimkien ma' martu ġew salvati minn ħalq il-mowt ta' kontribut qawwi għal presepji f'Malta. Ma setax jonqos allura l-bosta wirijiet f'dawn iż-żminijiet ta' festi qed jiftakru f'dak li ta' ħajtu għal presepju Malti. Fost dawn hemm il-Gażin ta' Sant'Elena f'Birkirkara. Wara kollox hu kien wieħed mill-ikbar esponenti ta' presepji f'Malta u għadu, u allura il-tradizzjoni li ħawel anka fostna hija tista' tajtu rigal li ntuħ lura dmirtala li ntuħ lura dan il-rigal żgħir milli nistgħu talli hu propju kontribwixxa ħafna għal din it-tradizzjoni li hija sabiħ ħafna fi żminijiet il-miliet ġewwa Malta. Apparti li spikkaw il-pasturi fil-Gażin f'Birkirkara, hekk ukoll spikka presepju mdaqqas li nħadem għall-ewwel darba. Preparament ibdew f'Settembru. Presepju huwa magħmul mill-ġeblu kollha bajda bit-tixjus u ġibs. Kif qed inti qed tixhom dir-riħa użajt il-ħxejjex naturali bħal origano li ħalli ħafna riħa u nassoċja ħafna dir-riħa hekk mal-miliet u mal-presepju. Din il-wirja se ddum miftuħa sas-6 ta' Jannar li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.